Aktar kummenti li mam forsi kif qiegħed ftit kmiem kwiet nieħdu l-messaġġ tiegħek ukoll. Grazzi li tiġi Minnaħa hawnhekk. tagħna l-messaġġ tiegħi li Alla jgħid li jekk il-bniedem jaħseb li Alla juri ħanina tiegħu mis-sema, allura huwa importanti li nuru ħanina mal-proxmu tagħna ma' dawk li jgħixu magħna. Allura din il-ġurnata biex nuru solidarjetà tagħna, nuru ħanina li mħabba lejn dar tal-Providenza u najnu kemm nistgħu anke jgħid kif ngħidu bil-Malti kull attra tod. Allura ejju nagħtu d-daqqa tagħna fl-aħħar niġbru soma sabiħa. U fl-aħħar jien irid il-frażi toġobni ħafna li meta tirċivi timla jdejk u meta tagħti timla qalbek. Nasib illum hija ġurnata li dan l-aħħar irċivejna ħafna rigali, imma illum hija ġurnata li nagħtu rigal u nimlew qalb tagħna. Grazzi li mam jiena dina toġobni kont smajta ħafna ilu inti meta tinna meta ovvjament tirċievi timla jdejk meta tagħti timla qalbek. Hija kwotazzjoni ferm sabiħa, grazzi lill-imam.